Konferenza tal-aħbarijiet indirizzata ftit minuti wara l-preżentazzjoni tal-budget, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għamel appell biex dan il-budget jiġi approvat. Dan għaliex fi kliem hemm l-ebda raġuni għal dan il-budget m'għandux ikun approvat. Mistoqsi dwar id-dikjarazzjonijiet tad-deputat Franco De Bono li qal li mhu se appoġġja l-budget, Lorenz Gonzi qal li jekk il-budget ma jgħaddix u jxogħli l-Parlament u wara kulħadd jassumi r-responsabilità. Jekk il-budget ma jgħaddix, jiena ngħaddi biex inxogħli il-Parlament u mmorru għall-elezzjoni ġenerali u mbagħad kulħadd jerfa' r-responsabbiltà tiegħu. Mitlub iżda biex jaqta l-ispekulazzjonijiet dwar id-data tal-elezzjoni, Lorenz Gonzi naqas milli jagħmel dan għaliex qal li ma rridx jispekula. Il-Prim Ministru kien mistoqsi minn One News jekk il-Gvern se jkun qed jagħti l-kumpens għall-għolli tal-ħajja mill-ewwel ta' Jannar fl-eventwalità li l-budget ma jgħaddix u jekk huwiex jistenna l-privat jagħti din iż-żieda. Lorenz Gonzi wieġeb li l-miżuri mħabbra inkluża dik tal-kumpens għall-għolli tal-ħajja ma jidħlux fis-seħħ jekk il-budget ma jkunx approvat. Jiena mhux se noqgħod bl-ipotesi ta' x'jiġri u x'ma jiġrix. Għandna issa il-programm stabbilit. Fl-10 ta' Diċembru ikun hemm l-eluq tal-ewwel fażi tad-dibattitu u jkun hemm il-vot. Mbagħad jekk jgħaddi dak il-vot ikun hemm il-voti l-oħrajn kollha. Dakinhar li jgħaddi l-vot jew li ma jgħaddix il-vot inkunu nafu l-eżitu x'ser ikun. Il-pija bħalissa huma biss ipotezi ta' x'jiġri la u x'jiġri le. Il-verità hi jekk ma jgħaddix il-budget, il-miżuri tal-budget ma jistgħux jiġu implementati sakemm ma jkunx hemm budget approvat bil-proċessi stabbiliti bil-Kostituzzjoni. ċara daqs il-kristall. Għall-istess mistoqsija iżda l-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech qal li żidiet imħabbra fil-prezz tal-petrol, diesel, siment, alkohol u sigaretti se jidħlu fis-seħħ mill-ewwel. Il-taxxi kollha li jidħlu bil-liġi tas-sisa jidħlu dejjem b'effett immedjat. Il-Prim Ministru qal li dan il-budget huwa mfassal fuq il-budget preċedenti u sar fi żmien meta l-istat tal-finanzi tal-pajjiż qed ipoġġu lil pajjiżna fost l-aħjar fl-Unjoni Ewropea.